L-iskema ta' self moħbi tal-Partit Nazzjonalista hija sistema ta' frodi istituzzjonalizzata li fi kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat ma turi ebda sinjal ta' best practice u li kieku saret minn xi istituzzjoni kummerċjali ir-regolaturi ma kinux se jħalluha għaddejja lixxa. Mela sewwa, pensjonant biex jieħu 5,000 euro cash il-bank ma jaċċettaħħomlux. U Simon Busuttil ħajaċċetta 100,000 finanċja ħadd mingħajr ma jaf minn fejn ġejjin. Hekk sew ukoll u dak li jkun jgħidlek mela il-bank ma jtini xejn u l-bank mhux ħajaċċettaħħom li. Immur għand il-Partit Nazzjonalista ma jsaqsini xejn u jagħtini li max Alla jbierek. Joseph Muscat qal li dan jispjega tkaxkir tas-saqajn tal-Partit Nazzjonalista biex idaħħal il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Ma l-ewwel ċans li sab il-Partit Nazzjonalista dar mal-liġi. Iżda Gvern Laburista li qed jaħdem favur iktar trasparenza biħsiebu jerġa' jemenda l-liġi biex sitwazzjoni bħal din ma terġax tirrepeti ruħha. Dan huwa mod irresponsabbli u inaċċettabbli ta' kif wieħed idur ma' din il-liġi. U dak li ħanku qed nara jien fi żmien li ġejjin nibdew diskussjonijiet biex il-liġi tal-finanzjament imbidluha biex ninkludu u naraw li ninkludu anke s-self lil partiti politiċi b'dan il-mod. Liġi oħra li Gvern Laburista u kommess li jbiddel idik tan-libel kriminali. Il-Prim Ministru sostna li hu kontrija u li qatt m'għamel użu minnha. Mhux l-istess jista' jingħata tal-Partit Nazzjonalista li minkejja li din il-ġimgħa għamel teatrin dwar libel kriminali kontra Jason Azzopardi għandu l-ogħla żewġ membri, ġifieri l-kap Simon Busuttil u l-viċi kap Beppe Fenekadami li fil-passat fetħu kawżi ta' libel kriminali huma nfushom. Fi kliem il-Prim Ministru din hija turija ċara ta' kemm il-Partit Nazzjonalista qed isir espert ta' double standards. Madankollu Joseph Muscat stqarr li l-Partit Laburista mhux se jaqal provokazzjoni ta' oppożizzjoni negattiva u jerġa' jmur għal politika tribali tal-aħmar kontra l-blu. Anzi, il-kritika tal-oppożizzjoni se tistimola lil gvern jaħdem iktar. L-attakki min-naħa tal-oppożizzjoni ħajkomplu. Ħajkomplu għaliex jafu illi aħna differenti, aħna dik is-saħħa morali, elettorali u ta' enerġija illi nbidlu dan il-pajis u iktar ma jarawna nbidlu l-pajis il-qawwiet konservattivi iktar ħajattakkawna. Jien ngħid għall-attakki rridu nirreaġixxu mhux b'attakki, għall-attakki rridu nirreaġixxu b'ħidma, pożittività u enerġija li niddeliverjaw dak kollu li għandna niddeliverjaw.